Wara l-kundanna tal-Awditur Ġenerali, membri tal-Gvern ikomplu jiddeskrivu lil Michael Falzon bħala raġel. Waqt il-programm Timestalk, il-Ministru Owen Bodnici qal li b'dak li għamel Michael Falzon wera l-irġulija tiegħu. Il-fatt jibqa' li dil-pudina ġrat taħtu. Iva, u refa responsabilità. U għandu jarfa responsabilità. Imma taħdif ma ħaqx proset imbagħad. U għalek, le, fimni. Il-proset minn fejn jiġi? Le, u kien raġel, dik il-kelma li ntuża, l-irġulija. Michael Falzon kien sfurzat jirriżenja minħabba l-involviment tiegħu fl-iskandlu Gaffarena. Jiena nippreferi noqgħod fuq il-klimi bes tal-awditur. U l-awditur qed jgħidilna li kien hemm konfoffa kontra l-amministrazzjoni pubblika. Iżda ftit jimilu, Joseph Muscat infex f'tifħir lejn Michael Falzon. U nirringrazzja lil Michael u nirringrazzja lil Manuel Mallija tal-ħidma tagħhom u nawguralhom snin kbar ta' ħidma. Nirringrazzjahom minn qalbi. Minn qalbi. F'8 xhur kemm ilu li sar magħruf l-iskandlu ta' Gaffarena, għal xi raġuni il-pulizija bdew l-investigazzjonijiet tagħhom issa. Per di più, il-pulizija daħlet biex tinvestiga 8 xhur wara li saret l-allegazzjoni. Jiena naġġanejt, jiena kemm il-darba. Kellhom jiddistruġġu, ilhom jiddistruġġu. Kemm il-darba. Jekk xi ħadd trid jixredja xi ħaġa ilu li Kemm il-darba. Jifieri dawn is-sitt xhur, Dr. Bonnici, intużaw biex xi provi li jista' jkun hemm jeħbew. Assolutament le, assolutament mhux veru. Assolutament mhux minnu. Waqt il-programm tkellem ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Jien mhix qed norok idejja għax l-approval rating sa Muscat niżel jew tela. Il-politika mhix di, aħna mhix qegħdin hawnhekk tiġrija biex partit jitla' jew jinżel fl-approval ratings, jien inkwetani għal fatt li nisem barra li votaw għal bidla ta' tmexxija bir-raġunijiet kollha tagħhom, dak mhux qed ikollhom. Issemmew skandli oħrajn li dwarhom kien hemm kundanna bid-deputat chairperson tal-Alternattiva Demokratika Carmel Cacopardo jinsisti li dwarhom ma sar xejn. Joseph qed jgħid illi kapaċi nitalmu l-lezzjonijiet, imma meta saru r-rapporti l-oħra, il-lezzjonijiet jidher ma tallimhomx. Għax kellu l-każ tal-Premier, lezzjonijiet ma tallimhomx. Kellu l-każ tal-Kiri tal-General Recreation, ismi ma tallimhomx. Issa kollha lens daw. Kollha l-istess Dipartiment tal-Artijiet. Kieku veru jitgħallem il-lezzjonijiet u għandu l-kredenzjali tal-governanza, kieku kif faqqa l-ewwel każ, għalaw xaw. U beda jirranġa l-affarijiet. Tal-Premier kien gravi ħafna u f'pajjiż ieħor il-Prim Ministru kien jirreżenja. F'pajjiż ieħor fil-każ tal-Premier, il-Prim Ministru kien jirreżenja. Każ ieħor diskuss kien dwar l-investigazzjoni li kienet ikkundannat lill-eks kummissarju Ray Zammit. L-investigazzjoni ta' Michael Mallija, jiena naħseb il-Ministru qed juża Michael Mallija bħala paraventu. Paraventu. Qed teħeba warajh. Teħeba warajh għax għalli kien fil-korp kont ittieħ warning u minn flok tajtu promotion. Le, veru. U minn flok tajtu promotion. Ma tajtu xejn promotion. Dak il-ħin imissek neħħejtu. Ma tajtu xejn promotion. Kieku veru tekiljaw il-governanza head-on. Dak il-ħin imissek battu jippakja. Perit. Imma m'hemmx serjetà, paroli biss sowin. Meta niġu għal-fatti, paroli biss. Mario Frendo għal Net News.